Bl-engineered landfill fl-Allis waslet biex tingħalaq wara l-imtliet saru ħomma bl-iskart domestiku ġenerat f'dawn l-aħħar 10 snin, il-Gvern ħabbar li 40% tal-iskart kollu ġenerat se jibda jinħaraq f'inċineratur il-Matab li minnu jiġi ġenerat l-elettriku. Ix-xogħol fuq dan l-inċineratur se jibda s-sena d-dieħla u għandu jitlesta sas-sena 2023 b'investiment ta' bejn 120 u 150 miljun euro bisħab mal-privat. L-impjant se jieħu madwar 5,000 metru kwadru ta' art u se jiġġenera 39,000 megawatt fis-sena, jiġifieri daqs kemm jkun smaw dawl 10,000 dar. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li matula saru magħrufa l-konklużjonijiet tal-Kumitat Waste to Energy li tar rakkomandazzjonijiet tiegħu anke dwar il-mod kif irid jinbena l-inċineratur. L-impjant f'pajjiżna ser ikun simili ħafna l-impjant fi Vienna u f'Monaco, kif jispjega Paul Fritz, l-espert tal-kumpanija Ġeper li tqabdet tagħmel l-istudju dwar dan il-proġett. It will accept waste from the back of a refuse truck, that picks up the waste. That will be tipped into the bunker of the facility. A large mechanical grab will lift that out, and it will drop it into what they call the combustion zone, so basically where the furnace is of the energy from waste plant. And that facility will drive air into the plant to create a very hot combustion zone. The heat from that process will then drive a steam circuit, so it will basically turn water into steam. That steam will drive through a turbine and generate electricity. Il-Kumitat imwaqqaf mill-Gvern f'Lulju tas-sena l-oħra u li l-Oppożizzjoni kienet għażlet li ma taħtarx rappreżentant tagħha fih raw ukoll żewġ rapporti oħra li kienu saru għal dan il-għan. Il-Ministru għall-Ambjent u l-Iżvilupp Sostenibbli José Herrera qal li l-Gvern se jsaħħaħ l-infurzar ta' riċiklar tal-iskart domestiku bit-twaqqif ta' taqsima ta' infurzar fih dan l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi. Se nagħmlu liġi għat-tapposta jgħidulha Circular Economy Act li dalwaqt mexxu għal quddiem li se tinforza il-riċiklar fil-pajjiż. Diġà l-lonċjajt għall-konsultazzjoni abbozza liġi fejn nagħmlu l-pini iktar ħorox għal min jiddampja il-materjal. Ħaġa importanti ħafna. Sa nagħmlu wkoll se nikkreaw waste streams differenti biex nittrattaw il-materjal ieħor fosthom. Ħabbart u ħanħabbar iktar dettal fil-ġimgħat li ġejjin il-Bottle Refund Scheme. Il-Ministru Herrera qal li dan l-impjant se jinbena b'tali mod li jkun jista' jittejjeb u jiġi ristrutturat skont l-eżiġenzi tal-futur. Apparti minn hekk il-Kumitat ra wkoll li permezz tal-bini ta' dan l-impjant ma tittieħed l-ebda art verġni jew li jinbena f'żona li jista' jkun ta' detriment kbir għar-residenti.